Dan huwa ċans li ġie ikkonfiskat mill-Animal Welfare, ħattu għal fostering jiena biex ovvjament nagħmillu ħajja aħjar, ikollu ħajja aħjar, kull milu għandi 9 ijiem, u kif qed tara ir-riżultat jitkellem waħdu. Wara li ċans ġie konfiskat mill-Animal Welfare l-attivista Maxine Borci fosterjatu sakemm isib ħajja aħjar. ċans instab fuq bejt bħal u mawweġ tant li ma stax jiekol u kien f'qagħda ħażina ħafna. Mill-X-rays jidher li għandu left broken jaw. Issa jew xi daqqa tista' tikkawżaha, però jidher li ma kienx jgħat miżmun sewwa għal fatt li ġie jirqiq ħafna, però ovvjament kif qegħdin taraw kambjament kbira mill-qas xejn, il-kustilji ma jidhru xejn, jiena kull ma għamilt tajtu jiekol. Maxine Borci qalet li l-konfiski tal-annimali ma jifqux anke jekk mhux dejjem jiġu rapportati. Meta staqsejnija min l-aktar iwettaq moħqrija fuq l-annimali, qalet li kull każ ivarja. Hemm min ikun għax hoarder, hemm min biex jista' jammar minnhom u jaqla lira minnhom, bħalma dejjem ngħidu dejjem nikteb jekk tittaqla l-flus mur aħdem għax dawn mhumiex qegħdin coin machine tiegħek, ġifieri importanti li toħroġ taħdem u mhux dawn tużagħhom, dik taf li ddejjaqni ħafna. Maxine tajt li bħalma tagħmel mal-annimali kollha li qegħdin għandha ser tiqpa tieħossib ċans sakemm tkun ċerta li jsib dar mimlija mħabba. Il-pass li jmiss irid jitla aktar fil-wejt, forsi tkun tista' ssiru l-operazzjoni. Kull min jixtieq jirrapporta moħqrija fuq l-annimali huwa mħeġġeġ li jikkuntattja lill-Animal Welfare fuq 1717.